Il-Prim Ministru Joseph Muscat iddeskriva r-riżultat dwar il-kaċċa fir-rebbieqa bħala wieħed ċar u li għandu jkun irrispettat. F'konferenza tal-aħbarijiet f'Kastilja, il-Prim Ministru tenna li r-riżultat iġib miegħu wkoll responsabiltajiet kbar speċjalment fuq il-kaċċaturi. Saħansitra l-Prim Ministru qal li dan huwa l-aħħar ċans lill-kaċċaturi anke dawk onesti u ġenwini li kien hemm ċirkostanzi fejn weħlu ma' min għamel ħażin. Ma ħajġi tollerat l-ebda tip ta' qżiż. Min jikser il-liġi llum ħajkun qed jiffaċċja il-konsegwenzi kollha ma ħajsib l-ebda tip ta' rifuġju jew kenn mingħand ħadd. Matul dal-istaġun tal-kaċċa, kif fl-istaġuni li għaddew irrapportajna titjib fl-enforcement, ħankomplu qegħdin ntejbu l-enforcement. Fil-waqt li fisser kif il-Gvern se jkompli jżid l-infurzar għalkemm l-ikbar pis tefgħu fuq il-kaċċaturi nfushom li għandhom jirrapportaw il-ħażin. L-awtoritajiet ħajkunu qed jistennew kollaborazzjoni sħiħa mill-kaċċaturi u l-għaqdiet tagħhom. Mhux bħala pjaċir lill-Gvern. Il-Gvern ħajkun qed jkompli jimplementa ir-regoli. Jien il-Prim Ministru li għalaqt l-istaġun tal-kaċċa l-aħħar. L-aħħar protesta mill-kaċċaturi saret fil-konfront tiegħi u lest li nerġa' nagħmel l-istess. L-istaġun tal-kaċċa fir-rebbieqa jiftaħ nhar it-tlieta fuq rakkomandazzjoni tal-Ornis. Intant sostna l-Prim Ministru ir-referendum għandu iktar minn messaġġ wieħed. Maġġoranza ta' nies qed tibgħat messaġġ il-Gvern isma' irridu li din il-prattika tkompli imma b'mod irregolat. Hemm kważi nofs il-poplu, 49 u xi ħaġa fil-mija, li qed jgħidu rridu l-aġenda ambjentali titla' aktar il fuq. U dak huwa messaġġ illi l-ewwel wieħed m'iniex ħanagħlaq widnejja għalih. Il-Prim Ministru żied jgħid li dan ir-referendum kellu wkoll messaġġ pożittiv dwar pajjiżna anke minħabba s-semm tas-soċjetà ċivili. Soċjetà ċivili li għandu jkollha semm dejjem iktar fis-soċjetà b'aktar dialogu. Nemmen li hemm bżonn ta' dialogu aktar miftuħ u onest bejn il-kaċċaturi u l-ambjentalisti.